Ninu Zammit rebaħ 3 livelli fil-konfront tal-eks kap tal-Oppożizzjoni Alfred Sant, l-eks editur tal-Midja Laburista Miriam Dalli u l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Laburista Jason Micallef dwar artikli fil-Gazzetta Laburista Kulħadd il-koll dwar kumpens li kien tħallas lilu brabta ma' espropjazzjoni ta' biċtejn art li kienu jammontaw għal 187 metru kwadru ta' art quddiem id-dar tiegħu fiż-Żurrieq. It-tliet esponenti laburisti nstabu ħatja ta' mala fama u kull persuna weħlet 1,000 euro li trid titħallas lil Ninu Zammit. Fis-sentenza tagħha kontra Alfred Sant, il-Maġistrat Gabriella Vella fistret li jirat ir-rikors ippreżentat minn Ninu Zammit fi 17 ta' Awwissu 2007 fejn talab li l-qorti tiddikjara li diskors fil-Mosta li Sant kien għamel dak iż-żmien u li kien irrappurtat fil-midja kien libellus u malafamanti fil-konfront tiegħu billi kien joffendi l-unur u l-fama tiegħu fil-waqt li jesponi ħar-redikolu. Fil-qorti, Ninu Zammit fisser li ħadulu 187 metru kwadru ta' art. F'sentenza separata din id-darba fil-konfront ta' Miriam Dalli, il-qorti nnotat li l-fatti rrakkontati kienu bla bażi, impertinenti u l-bot mill-korrettezza. U fit-tielet sentenza tagħha il-qorti ċaħdet l-eċċezzjonijiet kollha imresqa mill-eks segretarju ġenerali Laburista Jason Micallef u ddikjarat artiklu miktub minn Micallef fil-konfront ta' Ninu Zammit bħala malafamanti. Għaldaqstant il-qorti kkundannat ukoll lil Miriam Dalli u lil Jason Micallef biex anke huma jgħaddu kumpens ta' 1,000 euro kull wieħed lil Ninu Zammit.